Fl-istess jum li daħlu fis-seħħ iż-żiediet fil-prezz tal-fuel jirreaġixxu l-unions ewlenin. Waqt il-breakfast show fuq One, 3 unions ewlenin, il-General Workers Union, il-UHM u l-Forum Unions Maltin, iddeskrivew iż-żieda fil-prezz tal-fuel bħala waħda sostanzjali. Josef Vella, Segretarju Ġenerali tal-UHM, qal li l-mod li kif il-Gvern qed jaqbad u jgħaddi iż-żiediet fil-prezz tal-fuel fuq il-poplu mhuwiex sodisfaċenti. Il-prezz taż-żejt fuq livell internazzjonali ola. Mela l-ola nollu prezz ta' Malta. Dik nofs l-istorja. Il-komplement tal-istorja tgħidlek. U l-ħaddiem sa jagħmel, u l-poplu Malti, ċittadin Malti wawġi sa jagħmel. Kif sa twiżnu biex ikun jista' iġor dawn il-piżijiet. U dak il-mekkaniżmu bħalissa mhuwiex sodisfaċenti għalina bħala UHM. Vella jgħid li hemm bżonn mekkaniżmu biex iż-żiediet fil-prezz tal-fuel ikunu jirriflettu verament ir-realtajiet li qed jgħixu l-familji u n-negozji. Dan hu l-mekkaniżmu li ħanużaw li tqum u tista' ssib bidla fil-prezz tal-petrol u tkun bidla sostanzjali. Jekk ir-risposta hija iva, allura għandna bżonn impoġġu madwar il-mejda u naraw li l-mekkaniżmu biex jissostanzjaw dal-għoli lil ħaddiem irid ikun qiegħed hemmhekk u jirrifletti. Il-President tal-Forum Unions Maltin John Bencini jgħid li żieda fil-prezz tal-fuel saret minn wara dar l-imsieħba soċjali. Li jola 6 ċentesmu speċjalment l-unleaded kif ukoll anke d-diesel imma li jola daqshekk f'salt f'daqqa laqqas qatt ma bsarnija għalina żgur. Jgħid li din kellha tkun diskussa fih dan l-MCSD. Kellha tkun tmur l-MCSD. Illa li allura jekk il-gvern l-lum għal jiddeċidi dawn l-affarijiet u l-sħab soċjali ma jkunu jafu xejn din hija serja. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Zarb jgħid li fil-verità iż-żieda fil-prezz tal-fuel kienet aktar minn 6 ċentesmi tal-euro. Iż-żieda li il-ħaddiem għalluri tal-ħajja li hija 460 xi ħaġa spiċċadi. Ġaħadilu. U tajjeb ngħidu aħna nitkellmu fuq 6 ċentesmi tal-liter imma. Aħna mdorrijin kull gallun 36 ċentesmu wara. Mux 6 ċentesmi. Zarb jirrimarka li l-Gvern m'għamel xejn biex inaqqas l-impatt ta' din iż-żieda minn fuq il-familji u l-ħaddiema. 60% tal-prezz tal-fuel huma taxxi imposti mill-Gvern. Meta inti għandek il-fuel dejjem tiela, iktar ma jitla, iktar ħajkun il-Gvern Tonio fenek ferħan għax ħajdaħħal iktar taxxa. Il-Gvern laqqas kellu d-diċenza u jgħid ejja għaw daw id-daqqiet kollha fuq il-ħaddiema l-pensjonanti u l-familji tagħhom ejja ħannaqqas it-taxxa li ndaħħalina. Di jaqqasam il-Gvern.